M'għandix aktar xi nżid mas-suġġett. Kienet din ir-reazzjoni tal-Ministru Ian Borch meta kien mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk il-Prim Ministru Robert Abela taħx twissija jew għall-inqas kellmux wara dak li ħareġ fil-qorti fil-konfront tiegħu. Dan brabta ma' każ ta' Libel bil-qorti tiddeskrivi x-xhieda ta' Ian Borch bħala mhix kredibbli. Il-qorti qalet li x-xhieda tiegħek ma kienx waħda kredibbli. Tkellimt mal-Prim Ministru fuq dil-ħaġa? Diġà qed il-pożizzjoni tiegħi, il-Prim Ministru għamel pożizzjoni tiegħu wkoll u m'għandix aktar xi nżid mas-suġġett. Pressat mill-mistoqsijiet ta' Net News, Ian Borch der viżibilment skomdu fejn fl-ebda ħin ma qal Robert Abela kellmu dwar dak li ġara. X'kienet il-pożizzjoni tal-Prim Ministru? Meta jitkellem Ministru u Prim Ministru flimkien u jidrilhom illi jkun hemm xi jikkomunikaw, okej? Qabel ma dak li għamilt inti qalet il-qorti. Il-qorti ġimgħa ilu ta' ċertifikat ta' kundanna lil Borch meta prattikament qalet li hu kien jaf eżatt kien qed jagħmel meta akkwista art birħis ħafna mingħand raġel vulnerabbli. Dan meta vantaġġ minn persuna li kellha problemi ta' saħħa mentali. Sallum il-Ministru Borch għadu ma ta' ebda indikazzjoni li se jġorr responsabilità politika għal aġir daqstant deplorabbli. Apparti dak li seħħ fil-qorti din il-ġimgħa stess anke l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ikkundanna lil Ian Borch għal mod arroganti illi bih indirizza lil ġurnalisti ta' dan l-istazzjon.